ħanejda kif inhi. Jieqaf il-ġenoċidju tal-Palestinjani, Musulmin u Nsara, jieqaf. U l-Lut m'għandhomx dritt ta' sikurezza tagħhom ikissru l-paċi u l-ħajja ta' ħaddieħor. U dan qed ngħidu għax qed infakru l-irħula fil-Palestina li laqgħu il-Ġesu, wieħed minnhom li laqgħu qabel passjoni tiegħu ġie attakkat, il-Knisja maħruqa, antika knisja li ilha hemm 1400 sena, bnewwa l-Insara biex ifakru il-preżenza ta' Ġesu. Bliema dritt f'isem is-sikurezza tiegħek tkisser, taħraq u toqtol. Ejduli intom. Mentri aħna bil-preżenza tagħna llum qed nagħtu messaġġ differenti. Nieħdu ħsieb il-xulxin, mod speċjali minnu batut, u hekk inkunu verament ngħixu ħajja ta' nies.